Is-servizz ta' trasport b'xejn għall-anzjani magħruf aħjar bħala Silverti issa ġie estis għal residenti tar-Rabat u l-Akwati. Id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità se juża dan il-van tal-elettriku biex jingħata servizz ta' trasport skont il-bżonnijiet tal-anzjani li joqogħdu fir-Rabat ħaddingli, l-Imtarfa, l-Imdina, il-Baħrija, l-Imġar u l-Buskett biex ikunu jistgħu jagħmlu l-qagħdi tagħhom ta' kuljum. Is-servizz ta' Silverti jopera fuq livell nazzjonali mit-2 sal-ġimgħa bejn is-7 ta' filgħodu u s-2 ta' wara nofsinhar u jipprovdi faċilità ta' trasport lil dawk il-persuni anzjani li jixtiequ jmorru ċ-ċentri tas-saħħa, ċentri tal-anzjanità attiva, il-kunsill lokali, il-bank, is-suq lokali, postijiet ta' qima u diversi postijiet oħrajn. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus sostna li dan is-servizz se jkompli jgħin lill-anzjani rabtin u dawk tal-madwar biex jiffaċilitalhom ħajjithom. Dan hu proġett importanti li għamilna flimkien mal-Segretarjat tal-Kunsilli Lokali u Segretarjat tal-Anzjani biex inħeġġu l-anzjani tagħna jkunu aktar mobbli. Mobbli billi jinqdew fil-ħtiġijiet tagħhom ta' kuljum. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli saħqet li l-kwalità tal-ħajja fiċ-ċentru ta' ħidma ta' dan il-Gvern u għalhekk li l-Gvern kommess li jibqa' jagħti l-għodda neċessarja lill-Kunsilli Lokali biex komplu jaqdu bżonnijiet ta' residenti u l-lokalitajiet rispettivi tagħhom bl-aqwa u l-aħjar mod possibbli. Kommessi li nibqgħu nofru l-għodot neċessarji, il-fondi neċessarji sabiex il-Kunsilli Lokali jibqgħu jaqdu l-bżonnijiet tar-residenti fuq kollox il-bżonnijiet tal-lokalitajiet u l-komunitajiet tagħna. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja qal li permezz ta' trasport affidabbli u bla ħlas qed jiġi żgurat li l-anzjani fil-komunitajiet tagħna ikollhom aċċess għas-servizzi essenzjali u jistgħu jżommu l-indipendenza tagħhom. Huwa servizz bżonn jus ħafna għax fil-fatt dan ir-reġjun hawnhekk għandek diversi areas li huma il-bogħod mill-qalba tar-raħal. U allura jkollok diversi anzjani li qed jgħixu fir-rural li jkollhom bżonn anke servizzi bħal miegħu poliklinika hawnhekk stess li jkollhom bżonn jiġu allura ġol qalba. Għat-tnedija ta' dan is-servizz attendew il-Kunsillieri tar-Rabat biex wieħed juża s-servizz ta' Silverti irid jibbukkja sa mhux aktar tard minn 3 ijiem qabel fuq in-numru tat-telefon 22788 900. Il-ħinijiet taċ-ċentru tat-telefonati huma l-istess bħal dawk li fih jaħdem dan is-servizz, jiġifieri mit-2 sal-ġimgħa bejn is-7 ta' filgħodu u s-2 ta' wara nofsinhar.